Nilqaw il-YouTube viewers flimkien magħna hawnhekk River of Love. Illum is-sibt filgħaxija ħalli nisimgħu il-kelma talla x'għandu jgħidilna verament frisk il-lejla. Il-kelma talla qatt ma tkun boring, anzi dejjem tkun xi ħaġa ġdida bħalma il-ħnina tiegħu hija ġdida kuljum. Amen. Alleluja. Ftit ilu l-aħwa li qed tisimgħuni fuq il-YouTube. Għadni kif għadt lill-aħwa illi is-suġġett tal-lum huwa preparazzjoni għall-miġja. Kif għattilhom ukoll is-sinjali ċari qed juruna anke fl-Apokalissi li wasalna vera fil-qrib. U fl-Ispirtu Talla l-mulej ħassejtu jkellimni u jgħid li mur ipprepara l-Knisja tiegħi għaliex jiena delwaqt ġej. U nixtieq li nibda bis-storja intom tafu li nħobbu nitkellem fuq l-istejjer illi jgħinuna nibqgħu niftakru. Kultant il-bniedem jgħid li dik l-istorja tas-sena l-oħra ta' xar snin ilu bqajt niftakarha, bil-kemm inkun niftakarha jiena, ma intom tiftakruha. U nixtieq nibda b'dan ir-raġel illi kien dilettant ta' trapis. Min jaf x'inhu trapis? Meta titmur min-naħa l-oħra il fuq dak il-wajer tal-biża'. U kien hemm raġel illi kienet jagħmel dal-eġubijiet imur min-naħa l-oħra for everyone to see, kif jgħidu. U darba minnhom fettillu jistieden il-xi ħadd li kien qiegħed jarah. Inti qallu sehr. Qallu kemm temmen li inkapaċi nagħmilha. Qallu li mmur min-naħa għall-oħra persuna fuq dari. Viva qallu nemmen. Tajjeb, qallu mela ejja itla fuq dari. Ħalli naslu flimkien. Le, qallu, le, ma tarax, jiena minix ġej. Qallu ma tridx, le, qallu. U beda jersa 4 passi lura kif għamilt jien bħalissa. Mela kien hemm ieħor u qallu int tal-trapis. Lest li titla fuq dari ħammexxik jien u naslu għad-destinazzjoni li għandi nasal. U t-tieni persuna qallu iva ta' qallu nemmen fik, lest. Tela fuq daru, u bil-mod il-mod, beġubijiet kbar, innexxielu jwaslu, bih fuq daru. U fil-ħajja, aħna l-Kristjani, hemm żewġ kategoriji ta' nies. Bħall-ewwel każ u bħat-tieni każ. Intom qed tifhmuni żgur li r-raġel ta' trapis li jagħmel l-eġubijiet huwa l-mulej Ġesu Alla nnifsu. U jistaqsina ħafna drabi, inti temmen fija? Ħafna Kristjani jgħidu, iva nemmen fik. Lest li tagħmel ġesta fidi, lest li titla fuq dari u mexxikien tafdani. Kemm isib li jgħidulu le, nibża. Aħna minn xiex, milli ma kwalità ta' nies qegħdin. Minn dawk illi lesti li nieħdu kull forma ta' riskju possibbli biex noġbuh, għax il-kelma Talla tgħidilna li aħna lil mulej tafu biex nofduh bil-fidi. U l-fidi ġagbu 2 vers 17 tgħidilna hekk ukoll il-fidi. Jekk hu waħedha u ma jkollix l-emil tkun mejta għal kollox, tkun mejta fiha nnifisha. L-aħwa, intom li qegħdin tismawni u tarawni, il-fidi tagħkom hija ħajja jew mejta. Darba oħra kien hemm raġel ieħor. Raġel differenti, mhux ir-raġel ta' trapis. U ntaqa' ma' Ġesu. Kien kollu ferħan, intaqa' ma' Ġesu. Għandna fil-Bibja fil-kelma nies li x'in intaqgħu ma' Ġesu jġennu, nafu stejjer u marru jippreparaw. U x'in dar-raġel intaqa' ma' Ġesu? Il-mulej qallu mur ipprepara ikla tajba għaliex illum jiena ġej nikol għandek. U dak mar ipprepara l-aħjar ikel li seta' timmaġinaw possibbli, kellu ħafna bufè u ferħan se jtir li Ġesu ġej jikol għandu. Imma filgħodu jisma' l-bib iħabbat. U x'inħabbat il-bib? Fetaħ, sab waħda mara u qalla xi trid? Qaltlu Sinju bil-ġuħ. Jekk jogħġbok tieni xi ħaġa x'niekol. Għax irrid nitma' lill-familti, irrid nitma' lill-uliedi, m'għandi xejn.
U dak għalla, taradni kif sajjart. Għalla ħantik. U ta' il-maġġoranza ta' ikel li kellu hemmhekk qudiemu. Grazzi, dan il-mod aħna nibqgħu ħajjin, m'għandix fhom biex ngħidlek grazzi. X'ingħala qal, issa se nagħmel. Ftit fadalli jikelgħu ġej Ġesu. Wara ftit jisma' taħbit oħra. Bum. Issa min qala. Fetaħ. U x'infetaħ il-bieb. Jara tfajla. U qaltlu, Sinjurejni, tini xi ħaġa, qaltlu, għax għandi missieri, qaltlu mhux qiegħed tajjeb qiegħed gravi, qaltlu qed imut, qaltlu ħalli mmur nixtrilu l-mediċina għax m'għandi xejn flus ma jekk ittini għall-mediċina nsalvah. Dak qabet xi ħaġa tal-flus, tajjela, qaltlu jekk għandek xi ħaġa tal-ikel, qaltlu tijielu wkoll, qaltlu għax għandna bżonn, qaltlu ħansostnieh ħajrkupra. Minn dak li kienet fadallu. Tawla. Għala il-bieb, issa sew qal, għatfadalli vera ftit ikel fid-dar. Wara ftit, jarġa' taħbit oħra. Issa min qala, jekk jiġi Ġesu m'għandix intih. Jiġi tfajjel u da tfajjel qallu għamilli pjaċir, qallu għettarani. Qallu għettarani m'għandix nilbes, qallu kollox imtaqqab, m'għandix flus. Bil-ġuħ. Ejni qallu, tini xi ħaġa x'nilbes, tini xi ħaġa x'niekol. Il-kumplamenta li kellu tawlu. U qallu ħa. Mar miegħu fuq il-monti li kien viċin fejn kien joqtu. U xtralu xi ħaġa tal-ħwejjeġ ukoll. Daħal fid-dar. U qal issa ma fadalli xejn. Issa se nagħmel xi jiġi Ġesu. Kien wasal fil-għaxija. Jiftaħ u jara l-mulej. Konfonda. Għallu, inti ma tlix li ġej l-lum. Għallu kif wasal daqshekk tard. Għallu għax għandi problema. U x'in kien se jispjegalu l-mulej Ġesu. Għallu jien kont miegħek. Jien ġejt għandek illum. Għallu x'għamilt. Għallu ili minn filgħodu miegħek. Għallu ili miegħek minn dik il-mara li jiena batlek filgħodu l-kella l-ġuħ. U inti tmajta. Ili miegħek minn dik it-tfajla li ġiet titolbok biex tiekol u anke xi ħaġa biex titrejjaq ħalli tmur titma' u anke tagħti il-mediċina l-missiera u inti qdejta. Jiena kont miegħek illum. Il-lejla qiegħed miegħek anke permezz ta' dak il-ġuvni li ma kellux jilbes li intu ħadtu biex jilbes u l-aħħar qatra tal-ikel li kellek li int kien minn għalik li qed tipprepara lija. Tajta lilu. Jien ġejt fihom u inti lili, please jgħidni, għaddej fidil. Għallu grazzi, m'għandekx għalfejn tini nikol issa għax jiena għandi ħafna ikel fija u grazzi għax int għaddej fidil. Jekk il-mulej jibatinna il-xi ħadd fil-ħajja tagħna illi forsi m'għandniex grazzja miegħu. Jo forsi ma nkunux qegħdin nistennew. Kemm se naraw vera lil Kristu fil-proxmu? Għax il-mulej jgħidilna illi jekk inti trid teleb id-dlamijiet li intom tħafu bħali li x-xitan jiġi li huwa dlam biex jara l-min se jibla bħal il-jum biex jirnexxilek veru teleb id-dlamijiet li hawn fid-dinja. L-ewwel ma trid teleb huwa id-dlam tiegħek stess. Kollha kemm aħna għamilna dnubiet u aħna s-salvazzjoni hija biss minn Kristu. Però l-aħwa inħoss fl-ispirtu tiegħi daqsxejn ta' burden, daqsxejn ta' toqol. Għax hawn ħafna aħwa Kristjani jemmnu li huma mwilda mill-ġdid. Jemmnu li huma ta' Kristu. Ferħanin għax qalu t-talba tas-salvazzjoni. Però qegħdin jimxu kif irid il-mulej. Għaliex ħafna huma mqarqa into thinking li huma salvati għax bil-grazzja ta' Kristu. Imma emilhom mhux qed juru l-imħabba li qed jgħidilna l-mulej. U fl-ispirtu tiegħi ħassejt il-kelma mur għajdilhom illi d-dlamijiet tagħhom apparti bid-dem ta' Kristu naturalment jistgħu jilbuhom bil-qawwa tal-ispirtu tiegħi.
jistgħu jelbuhom bil-ħlewwa tal-Ispirtu tiegħi, bid-delikatezza tal-Ispirtu tiegħi, bil-prudenza tal-Ispirtu tiegħi. L-imħabba aħna li qalilna l-mulej li għandna nuru lil xulxin. Qegħdin nuruha b'dan il-mod għaliex bl-arroganza l-aħwa li hija dlam ma nistgħux nelbu l-arroganza. L-ispirtu ħażin huwa spirtu kattiv, huwa spirtu arroganti, huwa spirtu bla edukazzjoni, huwa spirtu bla prudenza. U jekk aħna nippruvaw niċċelenġjaw lil bniedem li qiegħed iweġġana fil-ħajja tagħna bl-istess arma u bl-istess mod għajn bajn b'sinna b'sinna għal xejn. Imma jekk aħna ikonna dik li l-mulej jridna jkollna dik l-relazzjoni u intimità miegħu b'tali mod li nkunu nafu verament min hu l-Ispirtu tagħna, dak l-Ispirtu se joħroġ mill-fom. Għax mill-abbundanza tal-qalb kif tafu intom joħroġ il-fom. U għalhekk l-aħwa ngħidilkom, tkunux konċernati iżjed l-ewwel li ġibu n-nies il-Knisja kemm jista' jkun, hija xi ħaġa tajba. Imma kun int l-ewwel Knisja li ħadd ieħor jara fik. Għax il-Knisja mhijiex il-ġebel. Il-Knisja huwa l-bniedem li jammar fih l-Ispirtu tagħna. U din ġitni revelation l-aħwa, ġitni vera rivelazzjoni sabiħa. Riċenti ifmu naqra, għax naf li l-mulej se jtikom id-den li bħalma jfimta jien għal-kem smajta ħafna drabi imma ġit rivelazzjoni, ħadd ifmuha intom bis-saħħa tal-mulej. Mela għandek Kristjan u għandek Kristjan, nitkellem għal Kristjani llum, nista' d-dinja ġa mitlufa u ġa mejta mingħajr Kristu. Imma għandek iż-żewġ kategoriji ta' Kristjani. Il-mulej jgħidilna li min jażel il-ħajja fi Kristu jirbaħ il-ħajja. Imma min jażel ħajtu jitlifha. U dan ta' fuq. Għaw diversi Kristjani l-aħwa u dan araw intom l-eżami tal-kuxjenza f'liema kategorija tinsabu. Illi jgħidu bil-fom li huma ta' Kristu, però l-ħajja tagħhom ma telquwix. Baqgħu jagħmlu l-istess affarijiet, baqgħu jagħmlu l-istess xogħol, baqgħu jagħmlu r-rutina tal-ħajja, baqgħu jitkellmu bl-istess mod u jgħidu praise the Lord salvati għax bis-saħħa ta' Kristu. Metri għandek imbagħad nies li huma Kristjani reali li meta intaqgħu verament dik ir-relazzjoni ħajja ma baqgħux jagħmlu dak li kienu jagħmlu fil-passat. Issa hawnhekk jista' jkun li dan li ħanajdilkom se torku daqsxejn widnejkom jew raskom u forsi mhux se jinżel daqshekk tajjeb. Però ikolli ngħidulkom għax fl-ispirtu tiegħi il-mulej urini. Meta inti li inti bniedem suppost Alla għadek taħdem ix-xogħol ta' qabel li kont tagħmel fid-dinja Alla jxien ta' flusek. Inti m'intix qiegħed tafda fil-mulej titla' fuq spaltu u l-providenza tiegħek tħallija fidejh. Għaliex inti permezz tax-xogħol tiegħek li qed tagħmel diment li mhux qed tidglorifika l-isem ta' Alla permezz ta' dak ix-xogħol, imma tmur tagħmel xogħol sempliċiment biex tagħmlu ħalli inti tdaħħal il-finanzi. Hemmhekk qed tkun bħal l-ewwel Kristjan. Lil dak tat-trapis qallu iva nemmen li kapaċi tagħmel imma le m'iniex lest li niġi fuq spaltek, ma tarax. Qed tafda fil-mulej għall-providenza tiegħek. Niftakar din kienet waħda mill-ewwel challenges fil-ħajja tiegħi għaliex meta tqajt verament ma' Kristu, ix-xogħol li kont nagħmel qabel ma stax nibqa' nagħmlu bl-istess rata. Jiena kont naħdem minn filgħodu sa filgħaxija, 12 siegħa ġieli kuljum għall-lejxin tiegħi. U meta ntqajt ma' Kristu, bdejt ngħid jien ma nistax nibqa' nagħmel dan ix-xogħol. Jien irid nagħmel ix-xogħol li sejjaħli l-mulej għalih li huwa x-xogħol tal-Ministeru. Imma meta nkellimhom hekk lill-aħwa jgħiduli u kif se naqla lila? Kif għandi naqra overtime ħanitlef mit-tewro? Qed jitkellmu mill-lat naturali. Ma jifmux illi l-mulej mhux mit-tewro jtik, il-mulej għandu d-dinja. U jekk veru inti Kristjan ġenwin
u l-Ispirtu talla jgħix ġo fik għax inti biddilt totalment ħajtek biex tagħmel biss dak li qallek il-mulej. Għandek il-finanzi, għandek il-providenza, għandek dak kollu li għandek bżonn. U ngħidilkom esperjenza li ġrat li anke nhar l-erba' li għadda. Nhar l-erba' li għadda kelli immur għax-xogħol. Ftit minimu li għadni nagħmel imma nagħmlu. U kelli nibqa' d-dar. Kien hemm ċirkostanza li kelli nibqa' d-dar u għadd dak li l-għadu prova jagħmel biex jiena ma mmurx għax-xogħol, għadd il-mulej ħajdawru għal-ġid. U bad nipprepara dil-kelma fost oħrajn, kont diġà qed nipprepara, ma komplejt nipprepara dil-kelma, u għatlu mulej, għatlu dak li inti għatli biex nagħmel li huwa x-xogħol li inti ġaltni nagħmel l-evanġeliżmu tal-kelma tiegħek, għatlu jiena se nagħmlu fil-ħin li suppost mort tax-xogħol naturali. Għatlu naf li l-providenza ħad tiġi minn għandek. Ħaġa tal-iskantament laħu, ħaġa tal-iskantament. Dikinhar stess fil-għaxija, il-mulej poġġa f'qalb persuna li qiegħda hawnhekk. Li tatini jew tatina finanzi li grazzi mulej kienu ħafna iżjed mill-finanzi li jiena kieku mort tax-xogħol kont naqla. U dawn huma testimonjanzi ħajja illi rridkom li f'isem Ġesu Kristu titgħallmu tafdaw il-mulej, titilgħu fuq spaltu għal kollox. Għax ħafna nies l-idolatrija tagħhom, inkluż Kristjani, għada fil-but. L-idolatrija tagħhom għada fix-xogħol, għada fil-finanzi. M'għadhomx jaduraw l-istatwi, imma il-flus għadhom problema x'jibżaw. Bħalma beża dak il-bniedem li ma telax fuq it-trapiż, jibżaw minn fejn se niklu. Għandi familja. U l-mulej jgħidlek anka l-asfur tal-bejt jiena ħsibt għalih. Aħseb wara lilek. X'hija tiżomna milli nintelqu verament fil-mulej. U nagħmlu biss dak li jritu. Għax jekk għandna relazzjoni vera ħajja ta' intimità u nfittxu wiċċu veru, il-mulej jgħidlek fejn għandek tmur. Il-mulej jgħidlek fejn hu xogħolok. Il-mulej jgħidlek x'għandek tagħmel. Waqt li kont mixja f'dawn l-erin li qed ngħidilkom, nisma' il-kelma Eden. Mur saqsihom. Qegħdin jgħixu minn issa fil-ġnien tal-Eden. X'jiġifieri, Sinjur? Għax jekk qed jgħixu fil-ġnien tal-Eden minn issa minn did-dinja huma preparati għall-miġja tiegħi. Jekk il-mod kif qegħdin jgħixu huwa barra mill-ġnien tal-Eden, jaqalaw lejxin tagħhom minn dak li qed jistinkaw huma personali. M'għandhomx intimità miegħi. U ma jifirħux li qegħdin igawdu b'dak li jien ħlaqtilhom, mhumiex preparati. Il-mulej urin il-Ġenesi meta Adam u Eva qabel ma dimbu kellhom kollox. Qabel ma dimbu il-mulej qallhom tistgħu tagħmlu kollox, tiklu minn kollox, tistgħu tiddominaw fuq kollox. U l-kelma li tani fl-ispirtu tiegħi bħala titlu ta' preparazzjoni għal miġja tiegħu għadni fit-titlu hija aħna kreati biex niddominaw ma' Kristu. Jekk inti tafdah biżejjed li verament iddomina mhux biss ħajtek imma d-dinja ma' Kristu, jgħat fl-Eden. Oriġinarjament dak kien il-ħsieb tal-mulej. Biex ikonnonija magħna, ikollu dik l-intimità magħna, li jkun jgħix magħna u li aħna ngħixu fl-ubidjenza. U meta ngħixu fl-ubidjenza vera tal-kelma talla kif jgħidilna hu, ikonna kollox. Allura x'inhi r-raġuni li aħna anzi ċerta Kristjani jew igegru, jew ħossuhom għajjinin, anke bix-xogħol tagħhom stess u bi-struggles tal-ħajja u bil-responsabiltajiet kollha li konna. Għaliex? X'inhi l-problema? Il-problema hija waħda minn daw it-tnejn. Għax jekk aħna kreati biex ikonna dik l-intimità u kuljum nitkellmu mal-mulej b'dik ir-relazzjoni u li ngħixu fl-ubidjenza tiegħu,
Mela aħna kreati għal dawk it-tnej, aħna suppost qegħdin ferħanin, kuntenti, fil-paċi, mingħajr struggles kif kienu Adam u Eva fil-bidu. Għaliex tilfu kollox Adam u Eva fil-bidu? Għax il-mulej tom kondizzjoni. Jistgħu jieklu minn kull siġra, minn fejn jridu, imma minn waħda le. Santa, minn dak kollu l-aħwa ngħidilkom id-dritt il-mulej tani ħolma u intom tafu li qiegħda ħafna bil-ħolm il-mulej fil-ħajja tiegħi. U rajtni, bħal dik it-tifla żgħira miexja bidejja miftuħin hekk, isni flying, miexja fil-ġnien tal-Eden. Dakin wara li smajt il-kelma Eden. Ħassejtni isni bħal ta' House on the Prairie, tiftakru kontu tara fi żmien dik it-tifla li kienet tiġri fl-erien hekk, ferħana, kuntenta, libera. Wow! Dejt ngħid, wow, xi ġmiel, xi pjaċir. U dal-ġnien kien tant kbir, kien tant sabiħ, kellu tant siġar, kellu minn kollox. Biex il-mulej jurini xtilfu. Biex il-mulej jurini in-nies tad-dinja, anke l-Kristjani stess, meta ngħid tad-dinja, x'qegħdin jitilfu meta ma jgħixux fil-ġnien tal-Eden minn di-dinja. Dal-aħħar il-mulej qed intini kliem li mhumiex tas-soltu. U l-kliem li qed ittini huma b'lingwa li jiena ma naqrafix. Fil-fatt, jekk naf ħafna lingwa Grika ma nafix. Grika, ma nafx Grik. U dal-aħħar, waqt li qed nitlob in tongues, il-mulej beda jktini kliem li huma bil-lingwa Griega. Kont naf l-ispirtu tiegħi bil-lingwa Griega. U ħassejtu jgħid li mur fittex dak li qed nagħtik. U l-ewwel kelma li ħassejt fl-ispirtu tiegħi li qalli għal minnu tad-dinja daw jgħidlek din mara kuku għax mhux se jifhmu. Totali. Ġifieri kieku kien għalikom tifhmuni, imma l-kelma talla tgħidlek l-affarijiet tas-saltna il-bniedem tad-dinja ma jifhimhomx. Imma intom tifhmuhom għax intom għandkom l-ispirtu talla. Min irid jemminhom jemminhom, min irid ma jemminhomx ma jemminhomx. Min irid jiġġudikana jiġġudikana. Jekk aħna l-ħajja tagħna tajniha l-Kristu u qed nobdu għaliex qed nagħmlu biss dak li qed jgħidilna, il-konsegwenzi anke ta' persekuzzjoni negattivi, we rejoice. U minn hemm bħalissa fuq il-YouTube li qed jitħaq u jgħidu daw ma jafux x'inhu ma jgħidu. Kif jgħidu min jitħaq l-aħħar jitħaq l-aħjar. Għax aħjar nitqu għax għandna l-Kristu milli nibku mingħajru. U għalhekk qed ngħidilkom l-aħwa li min verament jisma l-ispirtu talla jkellmu għax il-kelma talla tgħidilna in-naċ tiegħi jisimgħu leħni, nisma' mur għajdilhom, mur preparhom għax ħafna mhumiex preparati. Mur preparhom għalija usija. Għax'inhi? Usija. Usija x'inhi? Mort infittex fil-lingwa Griega xi tfisser il-kelma usija. U ħaġa tal-iskantament, waqt li qed infittixa u nsiba, insib li tfisser l-essenza kollha tal-ħajja, jien u. Meta l-mulej tkellem mal-profeti tiegħu, anke tkellem ma' Mosè. Meta Mosè qallu il-min ħammur ngħidilhom li min kellimni, qallhom għajdilhom jien u. U kieku qalli jien u, kont nifhimha. Imma mur għajdilhom usija. U jien usija. Il-kelma usija bil-Grik tfisser I am. Grazzi mulej. Apparti din, mur ippreparhom għall-miġja, mur ippreparhom għas-saltna, għax jiena delwaqt ġej. U nisma' l-kelma per usija li jiena ma kontx naf xi tfisser. Arġajt nidħol fil-Google, arġajt dejt infittex xi tfisser. U l-Google ħareġ l-istampa ta' Kristu fuq żiemel abjad bil-għaddejja tiegħu mixjin miegħu fis-sema. Però sija hekk li tfisser l-apparenza tal-mulej fis-sema. Taħsbu li kombinazzjonijiet daw? Mela qed nifhem bil-Malti. Qed nisma' l-kelma Griega, affarijiet li ma nafhomx, kombinazzjoni, fis-saltna m'hemm xejn li hu kombinazzjoni. U għalhekk qed ngħidilkom l-aħwa, kif se jkollna verament revelazzjoni li aħna preparati għall-miġja?
Ir-revelazzjoni li ġietni fl-ispirtu tiegħi illum hija dik. Jekk inti verament biddilt ħajtek u tajta verament il-Kristu qed tagħmel dak li qallek hu, dak l-ispirtu talla li qajjem il-Ġesu mill-imwiet veru qed jgħix fik, kemm il-darba smajniha. Imma jekk inti tajt bil-fom li int Kristjana x'għad biċċa talba tas-salvazzjoni u bqajt tagħmel l-istess, l-Ispirtu talla mhuwiex qed jgħix fik. Ifhmuha bħala revelazzjoni dil-biċċa. Jekk inti verament ħajtek tajta lil Kristu, għandek l-Ispirtu talla li qiegħed jgħix fik. U dak l-istess Spirtu talla li qajjem il-Ġesu mill-imwiet qajjem lilek. Jekk inti ta' parsi Kristjana x'qed tiġi l-Knisja u għadek tgħix bħad-dinja, l-Ispirtu talla mhuwiex qed jgħix fik. Jekk l-Ispirtu talla mhuwiex qed jgħix fik, il-mument li ħajkun hemm rapparenza ta' Kristu u ġej fid-dinja, jekk inti ġo fik m'għandekx l-Ispirtu talla, inti mewt. U jekk inti mewt, il-mewt ma tistax tqajjem il-mewt. Fimtu għadin? Fimtu għadin? Ħanarġa nirrepetiha, please, għax inħoss li b'revelazzjoni biss nistgħu nifhmuha, għalkemm smajnija ħafna drabi. L-Evanġelu huwa dejjem l-istess, però rrid ikun hemm revelazzjoni. Jekk inti verament qed tgħix fil-ġnien tal-Eden u għandek relazzjoni personali mal-mulej u taf x'iridek tagħmel fil-ħajja tiegħek personali u qed timxi f'obbedjenza, qed tgħix f'kuntentizza fid-dinja minkejja trabil tad-dinja, għax il-mulej għalinna li fid-dinja jkun hemm trabil, fid-dinja mhijiex ġenna, imma tgħix f'paċi u f'kuntentizza. Jekk inti veru qed tobdi, għax irridu nitgħallmu nintelqu f'idejn il-mulej u nifhmu b'revelazzjoni xi tfisser meta ngħidu u nikklejmjawha ħafna drabi we abide in the Spirit of God. Li aħna ngħixu fil-ken tal-oli, taħġwin ħajħ. Ngħiduha bil-kliem u ndikjaraw Psalm 91 u nafx xiex bħal pappagalli. Jew għandna revelazzjoni ta' xi tfisser li aħna ngħixu taħt il-ken tal-oli. Li kieku jien ikolli ngħid il xi ħadd minnkom illum. Il-mulej qallek biex tmur in-Niġerja. Biex tmur tevangelizza ismu. U tgħidli inti all right. In-Niġerja x'ħammur nagħmel qalb is-suwed hemm il-Mart. Nibża. X'ħammur nagħmel in-Niġerja għandi xogħol bħal dan, x'ħan nagħmel bix-xogħol, x'ħan nagħmel bil-ħaddiema. Okay. Il-mulek tak stedina. Jekk inti ġenwin fiha, il-mixja, inti tfittex wiċċ il-mulej. U jekk dak li il-profesija qaltlek, it tallies with your spirit, tagħmlu mingħajr biża'. Titla' fuq ix-shoulder tal-mulej u tħalli lilu imexxik fid-destinazzjoni. Imma jekk inti tajt għandi x'nagħmel ma jistax ikun. Kif? U kome? U question marks. Kulħadd jaraw. Noqogħdu attenti għax il-kelma talla tgħidilna ftit huma dawk li se jaraw is-saltna talla. Ftit huma dawk li qed jgħixu fl-Eden. Għax il-maġġoranza tal-poplu, apparti dawk tad-dinja mitlufin, huma Kristjani li jagħmlu bħal Eva. Kristjani li marru ħdejn is-siġra lil mulej qallhom biex ma jiklux minnha u semgħu mis-serb. U s-serb li huwa x-xitan li għadu jiġri fid-dinja llum il-ġurnata biex jinqeda. Bliema spirtu jinqeda. Dubju. Iġiblek dubju fil-kelma talla. Dak mhux vera ta' rid jgħidlek hekk taf għalfejn biex issiru Allat qallhom dubju. Mela jekk inti kollok profesija, x'ħa tagħmel? Se tisma' id-dubju u le dik mhux vera, dik ma kienx minn Alla. U naħsbu li aħna maħniex bħal Eva, maħniex bħal Adam. Noqogħdu attenti l-aħwa. Għax jekk qed nisimgħu lil-għadu jkellimna aktar milli nisimgħu il-mulej jkellimna u nħallu dak il-question mark ta' dubju u n-negattività jidħol fil-ħsieb tagħna, noqogħdu attenti. Għax il-mulej jridna liberi. Il-kelma li tani fl-ispirtu tiegħi waqt li kont qed nitkellem in tongues kienet elefterija.
Qatlu l-efterija x'inhi mulej? X'inhi l-efterija? Mort narġa' nfittex fid-dizzjonarju, insomma fil-Google Greek, l-efterija. Libertà. Freedom. Murajdilhom jien Sija biex ikunu preparati għal Perusija u li għandhom bżonn l-efterija. Se nagħmel hekk qatlu mulej. Għandhom bżonn il-ħelsien. Għandhom bżonn il-ħelsien mill-ispirtu li qiegħed jinfluwenzhom, dak l-ispirtu li qiegħed joppresshom, li qed iġaluhom iħossuhom imdejqin, li qed iġalhom jemnu li huma salvati u mhumiex għax l-ispirtu tiegħi, l-ispirtu talla mhuwiex qed jgħix fihom. U m'hawn xar mid dik il-xokk u dik il-qata li wieħed jista' jieħu jekk nemmnu li aħna ta' Kristu u ġo fina minn flok l-ispirtu talla qed jgħix il-mewt. X'biża'. Mhix kelma faċli vera biex ngħidilkom illum, imma dak li qabbadni nagħmel u dak li qed nagħmel. L-aħwa biex jinqeda żjed l-għadu. Apart id-dubju. Il-mulej ma tanix spiritu ta' biża', tagħna spiritu ta' sound mind. Però nafu li ħafna affarijiet aħna ma nagħmluhomx għax il-biża' taħkem. U llum se nkellimkom fuq 4 tipi ta' biża', nara daqsxejn il-ħin, 4 tipi ta' biża' li once li neħilsu minnhom l-aħwa, ejja nitalmu flimkien, once li neħilsu minnhom inkunu liberi li nistgħu ntiru fid-ġnien tal-Eden. Tixtiequ tkunu tafu x'inhi? Ejja naraw. L-ewwel biża' li l-għadu jinqeda biha u rridu nkunu crafty iżjed minnu hija il-biża' tal-bniedem. L-aħwa nixtieqkom tmorru fl-ewwel skrittura llum li hija Ġwanni 13 vers 36. Ġwanni 13 vers 36. Ix-xena hija hawnhekk fejn Ġesu kien qiegħed mad-dixxipli tiegħu jiekol u kienet qabel ma kellu jgħaddi mill dik il-passjoni ħarxa li kellu jagħmel. Waqt li kien kellimhom, kien hemm Pietru, li tafu li kienu ħobbu l-mulej, u ħanaraw il-konverzazzjoni bejn Kristu u Pietru. Mela, qed nitkellmu Ġwanni 13 vers 36. Qallu x'mun Pietru, fejn sejjer mulej? U Ġesu wieġbu, fejn sejjer jien, inta lissa ma tistax tiġi miegħi. Vers 37. Qallu Pietru, għaliex mulej ma nistax niġi miegħek issa? Għalik jien lest li nagħmel kollox. Fi brackets ktibt bil-fom. F'dal istadju Pietru kien miegħu. F'dal istadju kien dixxiplu tiegħu. Jafu li Kristu personali. U qallu għalik lest li nagħmel kollox. Min jaf kieku jiġi Kristu hawnhekk illum kollha kemm aħna ħanajdulu l-istess bħal Pietru. Għalik lesti nagħmlu kollox. Però l-fatti ħanaraw x'żammitu l-Pietru milli jagħmel kollox kif qalu. Vers 38. Wieġbu Ġesu. Inti tagħti ħajtek għalija? Tinsewx Ġesu jaf kollox. Tassew ngħidlek li s-serduq ma jdumx ma jiddem qabel ma tkun ċħatni 3 darbiet. Fi Ġwanni 18 issa vers 17 ħanaqbes naqra, naraw li Pietru jiġħad il-Ġesu. U nisimgħu dan il-kliem, vers 17. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru, int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? U huwa ġiba, le, jien minix. Ġwanni 18, vers 25. X'mun Pietru mela qalulu, int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? Imma hu ċaħat it-tieni darba u qal, le, minix. Vers 26. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu, qalu, mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien? Vers 27.
Pietru ċaħat għal darboħra u minnu fih idden is-serduq. Li kien lest li jagħmel kollox. Aqqas laħqet għadda ġurnata. U dan huwa Evanġelu li forsi jinstema for granted. Imma lekk irridu nagħmlu verament eżami tal-kuxjenza. Aħna mill-ewwel tip ta' raġel dak li ma rridx jitla' fuq daru, jew li ieħor qallu iva nitla' għax nemmen fik li inti ħatwassalni għad-destinazzjoni tiegħi. Għaliex l-aħwa taħsbu li Pietru ċaħdu 3 darbit il-mulej? Għax ma kienx iħobbu? Għax ma kienx jafu minnu? Għaliex? Għax kellu il-biża tal-bniedem. Mela jekk aħna l-aħwa nelbu dik il-biża, ħajkonna l-ewwel step kif aħna nistgħu nelbu d-dlamijiet u x-xitan u ngħidulu hemm miktub warrab għax il-mulej ma tanix biża. L-aħwa il-biża tal-bniedem. X'inhi il-biża tal-bniedem? Għadni niftakar li dina kienet l-ikbar challenge li fl-ewwel żmien meta ntqajt mal-mulej u sirt Kristjana kelli jien personali. Hekk nista' ngħid li jiena kont meta kont għadni fid-dinja kont nieħu pjaċir nippliżja l-bniedem. Nieħu pjaċir. Jekk xi ħadd xi ħaġa, nipprova naqdih, nipprova nagħmililu. U kont nieħu pjaċir nara dak li jkun li tbissem. Meta sirtna fil-mulej, din kienet l-ewwel kriżi tiegħi. Għax dik il-pjaċir li qabel kont nieħu fin-natural li nippliżja lil ħaddieħor u nagħmel dak li ħaddieħor jixtieq biex narah kuntent tgħidli xi ħaġa ħażina di. Jew forsi biex inħossni tajba jimmi għajn nifsi li ngħid ara l dak dejtu ara dak għamiltlu dak li xtaq. Min jaf għal xiex kont nagħmilha? Forsi għalija, ma nafx. Imma dik il-kuntentizza ġiet fi kriżi għalija meta tqajt mal-mulej. Għattax hawnhekk jien għandi għażla. L-għażla tiegħi x'inhi? Li nippliżja l-bniedem kif dejjem kont fid-ħajja tiegħi? Jew inkella li nobdi l-mulej, nippliżja lilu u anke jekk jgħidu bija, u anke jekk jgħidu kontrija. Iddeċidejt l-ikbar deċiżjoni ta' ħajti li fil-ħajja tiegħi nagħmel suċċess. Mhux dak is-suċċess li jien għażilt, imma dak is-suċċess li Kristu għażel għalija. Għax is-suċċess li l-bniedem jagħmel mhuwiex is-suċċess li aħna nakkwistawh b'dak li nagħmlu aħna, bl-achievements tagħna personali. Imma s-suċċess li nagħmlu bħala Kristjani veru huwa li nsiru nafu x'inhu l-iskop għal xiex qed ngħixu. U meta nsiru nafu x'inhu l-iskop aħħari għal xiex aħna qed ngħixu. U nsiru nafu li l-mulej verament li ħalaqna li aħna l-iskop ta' Alla fil-ħajja tagħna kien illi wara l-mewt tagħna ngħixu għal dejjem f'kuntentizza u f'intimità mal-mulej kif oriġinarjament konna jew kienu Adam u Eva fil-ġnien tal-Eden. Allura, il-biża tal-bniedem li tkun attakkata miegħek personali bħala persuna biex toġob tmur waħda. Għax meta inti tkun taf minnu Kristu, meta inti tkun taf x'imħabba u xi ħlewwa huwa l-Ispirtu tiegħek u tkun taf li hu għalik u mhux kontrik, bħal meta għandek missier, hawn nies li għandhom missierhom kien kattiv, hawn nies li missierhom ma kienx għalihom kien jaħdem kontrihom imsieken. Però jista' xorta jarfu li Ġesu Kristu mhuwiex kontrik. U meta taraf min hu l-mulej b'dik intimità personali li huwa dejjem jaqbes għalik bħal dak il-ħabib tiegħek intimu li jekk inti inqalalek xi ħaġa taf li dejjem tista' tmur tkellmu u dak se jaqdik u se jgħinek, anke fin-natural jiena bħala bniedma kont nipprova naqdi bniedem ieħor. Kont għadni mingħajr Kristu kif nafu llum aħseb wara bi Kristu. X'tista' tagħmel li Kristu jtina dak is-sentiment ta' kompassjoni għall bniedem? Qed tifhmu x'inhu s-suċċess. U d-domanda li qed insaqsikom illum, inti bniedma ta' suċċess. Forsi tgħid li iva tagħmel suċċess għax il-boss ta' promotion dal-aħħar. Iva għamilt suċċess għax kont naqla so much, imbissa qed naqla ħafna iżjed ta' xirdupja lil paga. Is-sit? Proset. Min jgħid li qed tagħmel suċċess?
il-boss, ommok, missierek, ħabibtek. Min? Il-mulej. Għax marbuta mal-biża tal-bniedem, hemm biża oħra l-aħwa li x-xitan jigranfa magħha għalhekk irridu nikxfuha bħal meta nikfu l-bor ma naraw xejn mat-tisjir. Li hija l-biża tal-falliment. Ħafna drabi persuna tista' tkun Kristjana wkoll takkomoda lil bniedem ieħor minħabba li tibża li jekk ma tikkomodax iż-żewġa li tfal tagħha lil dak u l-ieħor il-ċikku lil mama lil papa lil sejda boss ġifieri dak li taħdem miegħu mhux is-Sitt Kristu. Tibża u taħseb li ħatkun falluta għax mhux se tintoġob. Ġieli nisma' nies li jgħidu li qed nagħmel minn kollox ħasra biex noġob it-tali jew noġob it-talija. Għal xejn. Għax għalhekk il-mulej jgħidilna huwa cursed, mhux ċajta ta' misħut il-bniedem li jafda fil-bniedem. U għalhekk huwa mbierek il-bniedem li jafda falla. U għalhekk qed ngħidlek jekk inti vera trid tagħmel suċċess fil-ħajja tiegħek, oħt, hija. Għamel dak li jgħidlek il-mulej li għandek tagħmel fil-ħajja tiegħek. Tibqax iżjed takkomoda l-bniedem. Tibqax iżjed din il-biża li qed jipprova jużaladu fil-ħajja tiegħek ta' falliment, għax inti forsi meta kont żgħir qatt ma kienu jagħmlu lek kuraġġ. Għax inti forsi meta kont żgħir dejjem kienu jgħidulek inti m'inti kapaċi għal xejn. Forsi kienu jgħidulek inti ignorant, forsi fl-iskola ma kontx tmur tajjeb, forsi ma kontx taf kif tagħmel sewwa l-somom u laqqas forsi taf b'lingwa oħra għax ma kontx wieħed jew waħda ta' skola. Allura xi tfisser li int fallut? Forsi d-dinja hekk tarak. Imma jekk inti sibt il-Kristu, inti għandek suċċess fil-ħajja tiegħek ħafna iżjed minn dak il-businessman li huwa ta' skola, li għandu ħafna flus, li għandu ħafna djar, li għandu ħafna jottijiet u li għandu ħafna beni u li jistieden lin-nies biex jiġu jieklu għax jagħmilha ta' galantom ara x'għandi wara kemm għandi mingħajr Kristu. X'jiswa li d-dinja kollha tkun tiegħek u m'għandekx is-salvazzjoni. Il-mewt tiġi għall-arrieda quddiem wiċċna għax nafu li suddenly kif tajjel il-mulej, il-kelma suddenly meta ma nkunux qed nistennew jiġi bħalma ma kontx qed nistenna l dawk tal-mutur. Għax fil-bidu l-aħwa forsi ma smajtunix fuq il-YouTube għat li kont miexja fit-triq kollha kwietek, triq vera sabiħa n-naħa tar-raba u qed nieħu pjaċir bil-preżenza ta' dik in-natura. U f'daqqa waħda laqqas biss b'sarta jiġu grupp ta' muturi u għamlu tant ħsejjes li jiena taw minn fejn ġew. U hekk għattilhom lill-aħwa li qegħdin hawnhekk il-Knisja. L-Ispirtu talla kellimni u qal li hekk tiġi l-miċja tiegħi Alla rrieda. Mela jekk nafu li suddenly u jekk nafu li Alla rrieda, għalhekk irridu nkunu preparati dejjem għax kieku ma tkunx Alla rrieda, kieku aħna qed nistennew guest biex jiġi wkoll magħna, kieku nippreparaw. Kulħadd jaf jipprepara. Kulħadd jaf jipprepara. Naħwa, kont qed ngħidilkom kemm kienet challenge għalija meta sirt naf il-mulej biex ma nibqax nipplizja lil bniedem u nibda nipplizja l-Alla. Dak kien l-ewwel challenge tiegħi. Mbagħad darba minnhom smajt testimonjanza ta' persuna illi dal-ġuvni sabiħ, seta' min jaf kemm seta' kellu nisa u jagħmel minn kollox fil-ħajja tiegħu, anka kien jitrejnja bodybuilder, intaqa' mal-mulej. U meta intaqa' vera mal-mulej sar jafu personali, beda jħoss fl-ispirtu tiegħu dan ħuna li għandu jmur fuq it-televiżjoni u għandu ikollu programm barra minn Malta Kristjan biex jitkellem fuq l-imħabba tal-mulej. U kien hemm gżowz li qalulu brother, x'ħadd tagħmel? Inti ħadd irrovina l-karriera kollha tiegħek, dak kollu li għamilt jekk ħadd tmur fuq it-televiżjoni biex toqgħod ixxandar il-Kristu, kemm se jitqu bik. Trid tirrovina kollox, trid tarmi kollox. Għalhekk il-kelma tgħidilna min iżomm ħajtu jitlifa u min jitlef ħajtu f'din id-dinja li hija jirbaħa. U dan iddeċida li jmur against all odds u jmur fi programm tat televiżjoni xandar il-Kristu.
Mingħajr biża' tal-bniedem. U darba minnhom kien miexi fi triq, dana kien kantant. Ukoll kien jaf ikanta. Kien miexi fi triq u kien hemm xi grupp ta' xi 3 ġuventur. Bdew jitqu sejrin hekk wara minn hemm dak il-miġnun. Ara minn hemm dak li joqgħod jitkellem fuq Kristu Ġesu ċiela u Ġesu nieżel u le m'għandux jagħmel. Ha u bdew jitqu bih. U dak il-ħin minflok weġibhom daħal id-dar. Għal dak li l-għadu jagħmel għad-deni, il-mulej dawru għal-ġid. U beda jikteb kanzunetta, għax kien anointed ħafna l-kanzunetti. U jikteb. U l-kanzunetta tistaw tisimgħuha. Semmija I don't care. I don't care x'jgħid il-bniedem, but I care x'jgħid Ġesu Kristu. Għaliex huwa Sidi. U jien għażilt it-triq tas-salvazzjoni. I don't care kemm jitqu bija. I don't care kemm jibbulijawni. I don't care x'jgħidu fuqi. I don't care kemm gideb jgħidu fuqi. Għax ftakar li l-għadu x-xitan huwa l-missier tal-gideb. U l-esperjenza tiegħi li għattilkom meta kelli challenge kbir x'nagħmel, narmi kollox il-karriera li kont għamiltu fit-televiżjoni, x'nagħmel? Meta ddeċidejt li nerħi kollox, kont naf x'ġej għalija. U wara ftit bdejt nara ismi mċappas fuq il-gazzetti, fuq gideb waħda wara l-oħra, mala fami, min kollox li l-għadu jinqeda biex dak li jkun ma jersaqx lejja, biex dak li jkun ma jiġix għandi, biex dak li jkun ma jiġix l-uffiċċju tiegħi, ħalli ma jismax fuq il-verità. U xirrajt dawk l-affarijiet. Ma kienx easy, ma nistax ngħidilkom li kienet easy. Speċjalment fl-ewwel żminijiet li kont tajt għal Kristu. Però taf xiex, illum ngħid I truly rejoice. U taf għaliex nifraħ. Għax inserraħ rasi li jekk qed jippersegwitawna l-Kristu bħalma qal l-Apostlu ta' San Pawl, we should rejoice. Li anzi nieħdu pjaċir li qed nagħmlu xi ħaġa tajba l-mulej. U li għandna l-pjaċir li jistgħu isawtuna u jabbużawna għal Kristu. Għax sinjal li triq li aħna mixjin hija triq tal-verità. X'inhi d-differenza bejn Kristjan ġenwin u Kristjan li jibża imur fuq spallit il-Ġesu? L-unika differenza hija x-xift ta' priorità. Il-bniedem li jgħid minn fommu li jemmen f'Ġesu Kristu, għaw ħafna li jemnu, intom tafu li anke x-xitan jemmen, u jibqa' jiffoka fuq innifsu, fuq in-needs tiegħu personali, huwa dak li ma twilidx mill-ġdid, mhux veru. Għax poġġa lilu nnifsu fin-nofs u baqa' jgħix b'dak li jritu. Il-Kristjan li huwa ġenwin, ix-xift u l-fokus tiegħu minnu nnifsu tefaħħa fuq Kristu. U kieku Petru meta ċaħat il-Kristu, il-fokus tiegħu għamlu verament fuq Ġesu kif qallu jiena għalik nagħmel kollox, kieku ma kienx giddieb. Kieku ma kienx ikollu dak l-għali u d-disperazzjoni kbira li ħass meta sema s-serduq jidden u kien jaf li l-muleja fżaħ li se jiġdu. Is-serduq jidden għalina meta jiġi Kristu fil-miġja tiegħu. Is-serduq jidden. Dak il-ħin li jiġi, inti kif se tkun? Bħal Petru? Li tkun ċħattu, għax għandek il-biża tal-bniedem, bat tippretendi li jint Kristjanu jieħdok miegħu. Jew ikollok disperazzjoni u frustrazzjoni tant kbira u għali għal ħajtek kollha li bqajt l-art minħabba li inti ċħattu. Għax bżajt mill-bniedem. Għax bżajt li tfalli. Għax il-boss għallek, narġa' niġu għax-xogħol. Li jekk inti m'intix se tagħmel X, Y and Z, se titlef xogħolok. Forsi ġili rajtu għaddi l-esperjenza x'kienet qiegħda fuq film ta' persuna, film Kristjan, illi il-boss tiegħu ġalu jikdeb. U għallu
ara għallu għandek option, irridek tatin risposta saħda. Għallu irridek tajt illi kaxxi tal-merkanzija minn flok 17 ġew 16. Għallu ħalli f'dik il-kaxxa nagħmel li rrid biha jiena. Għallu aħsibha, għallu kellimni għada. Dan raġel kien mejjet għax-xogħol, fil-mejjet il-kelma ġibek, għax kellu familja u xtaq il-finanzi. U qal ħajġalni nikdeb ma jkun qatt. Qal għaliex jien bniedem Alla u jien semmur u se ngħidlu ma nistax. Qal anke jekk jien ħambati nispiċċa narġa' mingħajr xogħol, nħalli f'idejn Alla. Marlada. U l-boss qallu x'iddeċidejt? Qallu se tagħmel kif għatlek? U dan raġel li kien veru wieħed minn dawk li jintefa' fi spallej ta' Kristu. Qallu le. Jiddispjaċini ngħidlek, ma nistax nakkomodak. Ma nistax nikdeb. Qallu għax Alla sidi jgħidli biex ma nikdebx. Għabis il-boss qallu taf se tkun il-konsegwenza tiegħek hu? Qallu naf. Ma jimpurtax. Ħadlu bideħ u fin-natural ħaseb li ħajspiċċa mingħajr ġob. Imma minn flok tbissem. Qallu int is-sitt wieħed li saqsejt biex jagħmilli dil-biċċa xogħol biex jikdeb. Qallu l-5 ta' qablek kollha gidbu. Qallu qas jinteressani minnhom. Qallu int kont l-unika wieħed ġenwin li anke jekk inti kont lest titlef ix-xogħol tiegħek, rid tkun sinċir. Qallu jien kont qed infittex bniedem tat-tip bħalek. Qallu ġob mhux biss huwa tiegħek, qallu ma ħantik promotion ħassir il-manager fil-fabrika. Għax int affidabbli. U din qed ngħidilkom din l-istorja għax miskien povru bniedem jaħseb li jekk ma jakkomodax il-bniedem li jista' jkun kif qed ngħidlek il-bott ta' fuq u ħajjispiċċa b'xejn. Dik hija ignoranza tal-mod kif naħsbu minħabba li ma nafux il-mulej. Jekk għandna relazzjoni intima ma' Kristu nafu li hu se jtina kollox basta nkunu qegħdin f'obbedjenza lek narġa' mmur fl-Eden, jekk kieku obdew ikollhom kollox. Taħseb li ħajħallik il-mulej, għalhekk jgħidilek l-Evanġelu duq u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Għafda fih. U qed ngħidilkom forsi għattilkom ħafna drabi din ħaġa. Trust in the Lord. Għafda u fih. Għaliex għadni ngħid l-istess diskors? Għaliex nara bajnejja ħafna nies li huma Kristjani li qed jimxu bl-aħħar l-ewwel wieħed. Jemnu li jistgħu jaslu għad-destinazzjoni ma rridux jitilgħu fuq ħoġru jew fuq daru. Jekk inti m'intix lest li tagħmel ġest fil-ħajja tiegħek għax trid tibqa' takkomoda jew anke takkomoda lilek innifsek. Ħadd tippretendi xi ħaġa mingħand il-mulej. Aħseb wara kemm ħadd tippretendi li inti salvatu li ħadd titla' miegħu. L-aħwa. Biża oħra li nixtieq inkellimkom fuqha, importanti li nikxfuhom daw ħalli neħilsu minnhom. Hija il-biża tal-Alla. Mela sissa tkellimt fuq il-biża tal-bniedem, tkellimt fuq il-biża ta' falliment u issa ħanitkellem fuq il-biża tal-Alla. Din il-biża tal-Alla hija l-aktar biża li ma tiftihomx sewwa. Għaliex hemm żewġ tipi ta' biża tal-Alla. Għandek it-tip li huwa healthy, the right fear of God. U t-tip ħażin, biża tal-Alla għax ma tafx minnu tibża minnu. Il-biża tal-Alla, kelma tal-Alla tgħidilna huwa l-bidu tal-erf. Mela jekk aħna rridu nażlu verament the healthy fear of God, taf x'irridu nagħmlu l-aħwa. Meta tħossukom depressed, meta tħossukom frustrati għax forsi l-affarijiet ma ġewx kif tixtieqhom intom, you run to the Lord. Tiġri u tagħti s-sitwazzjoni tiegħek il-mulej. Tiġri lejh u tiftaħ qalbek miegħu u tgħidlu ġrali hekk u hekk inti qed tara kollox sinju. Run to him. Mhux tiġri l-bot minnu. Għax il-biża tal-Alla li hija ħażina huwa tara kif il-mulej ma ħadimx fil-ħajja tiegħi, dak li tlabtu ma tanix, daqshekk, issemmellix Kristjaneżmu, ma rridx naf balla, ma rridx naf daw it-tip ta' nies.
dubju li l-għadu qed iġiblek fuq Alla li ma jisimakx, li qed iġibek taħseb li Alla veru li bat il-Ġesu Kristu, he's not for you imma huwa kontrik, dik hija gidba, isimgħu l-għadu, gideb, dubju, biża. Jaqbad magħhom għal skop biex inti tfalli. Għax dik il-propju biża ta' falliment li inti qed tibża minna u tipprova takkomoda biex ma jiġrilekx il-falliment, huwa propju dak li inti ġrilek jekk ma tażilx it-triq tal-obbedjenza ta' Kristu. Mhux biss għax tfalli b'mod naturali għax il-mulej ma jistax jipproteġik għax torbotlu jdeh, imma tfalli għax inti tkun qed tibbaża fuq il-bniedem. U meta tibbaża fuq il-bniedem, kull bniedem jista' jkun min ikun, jista' jkun żewġek, jista' jkun martek, jista' jkun uliedek, xejn illum jgħidulek mod għada jistgħu jgħidulek mod ieħor. Qed tifhmu għaliex aħna rridu bil-fors nissuperaw dawn il-biżgħat biex aħna nimxu verament mal-mulej. Storja oħra li darba kien hemm fuq il-biża' Alla ħanajdilkom, darba kien hemm persuna. U dal-persuna kien ukoll kantant kombinazzjoni u kien mistieden fi knisja. U f'dil-knisja il-pastor qallu ejja kantannek naqra diski tal-mulej biex tqanqal naqra lill-knisja. U dak qallu iva. Ipprepara, insomma bil-kitarra, u l-mument li l-pastor introduċih lil dan huna u tela fuq il-pulptu biex idoq il-kitarra ħajibda jkanta, dak li hu prepara, weħel. Totali, nesa l-klim, nesa x'mużika kellu jdoq. Totali, nesa kollu, ġi ġamja, ġi blank. Ma tafx kif bniedem jista' kultant jiġril, tara daqsxejn ġi blank anke tkun f'eżami, tkun studjajt tant ġi blank. X'se nagħmel qal? X'kisra x'biża' hawn in-nies tal-knisja qudiemi. U dak il-ħin ftakar f'ommu, għax ommu kienet mara Alla. U minn meta kien għadu żgħir, ommu kienet tgħidlu afda f'Alla. Intelaq fil-mulej u tara li l-ebda xkiel ma jiġrilek. L-ebda xejn ma jkollok għalfejn, l-ebda mistħija ma jkollokx għalfejn tiffaċċja jekk inti vera tafda fil-mulej. U dik is-sentenza ġietu f'moħħu u qallu mulej ħanintelaq f'idejk. Fin-naturali jiena nsejt x'suppost għandi nkantalhom. Imma ħdem minn Spiritu Alla, għax dak li tagħmel int huwa dejjem tajjeb. Okej. Beda idoq nota, kanzunetta ġdida. Ma kienitx il-kanzunetta li prepara, idoq nota, idoq oħra, u beda jivvinta l-kliem dak il-ħin ta' kanzunetta ġdida, xo kien awtur tal-mużika. Beda jivvinta l-lyrics. U għamel kanzunetta ġdida, wara dik il-kanzunetta ġiet oħra u ġiet oħra. Kollha kien qed jivvintom l-Ispirtu Alla. Jitkellem in tongues, inkanta in tongues, jivvinta l-kliem. Wasal il-ħin tiegħu biex jitlaq u telaq. U x'intelaq mar id-dar. Lord qal, x'għamilt. Min jaf kif stajt iddiżappuntajtu lill-pastor. Fil-għaxija ta' dakinhar, il-pastor ċempillu. U qallu, so and so, għadek ma tafx x'għamiltilha lill-knisja int. Qallu pastor, aħfirli, skużani, naf, skużani ma tarġax tkun, qallu blukkajt dak il-ħin ma stajtx nara nsejt kollox, qallu li preparajt. Aħfirli, skużani. U l-pastor qallu, taxi x'irridek, irrid niskużak. Qallu jien għadni kif qed ngħidlek, għadek ma tafx x'għamilt fil-knisja tiegħi. X'għamilt qallu mela f'xi froġ, qallu x'għamilt fil-knisja tiegħi. Qallu inti ġej dalgħodu fil-knisja kien il-ħadd. Qallu l-knisja da miftuħa, qallu għax sadel ħin bil-lejl fil-għaxija. In-nies tiegħi tal-knisja għadhom arkubtehom. Jaduraw l-Alla u jibku. U rajna ħelsien u eġubijiet u affarijiet tal-għaġeb lil mulejja f'jagħmel. Qallu permezz ta' dak li inti kantajt, permezz ta' dak li inti għadt. Grazzi qallu, m'għandix fom biex ngħidlek grazzi ta' dak li inti għamilt. U dak baqa' ċassat. U qal, għaliex qed niċċassa?
Meta jiena naf li jiena nservi Alla li hu tal-impossibbli. Meta jaf li jien nservi l-Alla li mhux jien irrid nagħmel il-performance, imma jien irrid inwarrab min nofs biex jaħdem hu. U lek għattilkom id-differenza bej bniedem li granfa ma spalliet il-mulej u li uħor li jibża huwa dak li x-xift huwa fuq innifsu. Jekk inti Kristjan li għadek tiffoka fuq il-bżonnijiet tiegħek personali u tibża, illum hija l-ġurnata li l-mulej tak u tagħna bħala opportunità li vera nindmu mill-jien. U nindmu mill-biżat. Kemm smajt nies hawnhekk fil-Knisja u anke barra, jien nibża jien nistita, no, that's not from God. Jekk inti vera għandek l-Ispirtu tal-Alla dak il-kliem ma jistax joħroġ minn fommok. Għax meta inti titkellem dak il-mod qed tirrifletti li inti mejta. Anke jekk ilek tiġi Knisja snin. Titngħidilkom biża' oħra. Għattilkom ħankellimkom fuq 4 biżat. Biża' tal-bniedem, biża' tal-Alla, biża' ta' falliment u l-aħħar biża' li gran faladu magħha hija l-biża' tas-solitudni. Minħabba li bniedem jibża li jkun waħdu, jażel li jiżżewweġ ta' malajr. Forsi l-ewwel tfajla li tiġi u tagħtih il-wiċċ mingħajr ma jfittex wiċċ il-mulej il-min għandu jiżżewweġ u jagħmel l-ar deċiżjoni ta' ħajtu. Il-biża tal-loneliness tista' twassal lil xi ħadd tal-suwiċidju għax iħossu d-disprat. Imma kontu tafu li il-loneliness fiha nnifisha, li inti tkun waħdek fiha nnifisha hija ċavetta tas-saltna. Hija ċavetta tad-dominju li jien qed ngħidilkom li l-mulej tagħni fl-ispirtu tiegħi llum meta qalli mur ngħidilhom li aħna kreati għad-dominju ma' Kristu Ġesu. Għax jekk inti is-solitudni m'intix se tfittixha ta' ngħidilkom, mela dak li l-bniedem fin-natural jibża minnu, il-biża li tkun waħdek, fil-ħajja kristjana, il-persuna li hu Alla veru ġenwin, mhux l-ipokrita, ifittex is-solitudni. Ifittex il-postijiet fejn inti tista' tisma' l-Ispirtu tal-Alla. Taħseb l-Ispirtu tal-Alla tista' tisimgħu fit-traffiku. Taħseb l-Ispirtu tal-Alla tista' tisimgħu fid-dar. L-iktar jekk ikollok xi 3 tfal 4 żgħar iwersqu jgħidu. U nibda nsaqsi l-mulej, grazzi mulej tal-li tajtom li għal-barka tiegħi mhux għad-dannu, but deliver me. U tini ċans li nkun waħdi miegħek. Tini ċans. Għax naf li jekk ma nkunux waħedna mas-Sinjur, kif se niftħu il-bieb tas-saltna? Il-mulej l-inna Kristjani tagħna ċavetta biex inkeċċa x'jagħtem fismu, biex ikonna l-awtorità ta' dak kollu li l-mulej għandu, ikonna aħna. Ara xi pjaċir u xi grazzja. Però l-bniedem tad-dinja u anke Kristjani li ma jafx minnu Kristu, qiegħed iħalli lid-demonju lill-għadu tiegħu innifsu, juża il-biża tas-solitudni biex iċ-ċavetta ma jkollux, biex ma jkunx jista' jiftaħ is-saltna, biex ma jkollux id-dominju u l-awtorità u jibqa' flama mbagħad il-mument li jiġi l-mulej jiċċassa lix ma tteħħitx. Qed tifhmuni l-aħwa. Allura jekk inti Kristjan ta' veru u m'intix qed tfittex postijiet ta' solitudni biex tmur tintaqa' mal-arus ta' veru bħal meta tfajla tmur tintaqa' mal-arus tagħha u trid toqgħod waħedha miegħu. Ma tridx toqgħod mal-bieb, ħassir tafu, ħadd titkellem miegħu. Ħalli tkun preparata għaż-żwieġ. Ferusija tajba. Jekk inti mhux se jkollok almenu dak it-tikka ta' fervur li tfajla għandha l-ġuvni tagħha u li tkun trid li ssir tafu biex għada pitada tiżżewweġ miegħu ikollha l-patt miegħu, jekk m'għandekx dak l-istess fervur li tfajla għandha l-ġuvni tagħha biex inti tmur tfittex lil mulej, għadek m'intix fil-ġnien tal-Eden. U jekk m'intix qed tgħix fil-ġnien tal-Eden dik l-intimità mal-mulej u l-mulej kelmek u jgħidlek x'għandek tagħmel
U b'dik il-kelma inti tista' tobdi. Kif tista' tobdi jekk ma tafx x'inhi l-kelma tiegħu? Grazzi Mulej għandna l-kelma, għandna l-Bibja. U l-Mulej ħallina l-mandamenti tiegħu biex aħna nkunu nistgħu nimxu fuqhom. However, il-Mulej kellimna, għalkemm kellimna ħafna mill-Bibja u hija xi ħaġa tajba, personali. Inti li t-tifel tiegħek il-kbir tkellmu bħal żgħir. Inti li r-raġel tiegħek tkellmu bħal tifel. Inti l-bniedem tkellmu skont l-esperjenzi li inti dak li ikun għadda minnhom, ħajifmek. U l-Mulej li jaf il-ħajja tagħna kif inhi battejna x'għaddejna minnu, in-nuqqasijiet li kellna, rejections forsi ta' meta bniedem ikun żgħir, ikellmek personali. Imma biex ikellmek personali fuq dak li jridek tagħmel int skont l-esperjenzi tiegħek, titlew tfittxu. Għax jekk inti ħatmur bi premura kif jgħidu li Alla huwa kontrik għax qatt ma tani xejn u laqqas biss tfittxu, allura bil-fors ħatibqa' waħdek. U dik id-disperazzjoni tas-solitudni iġġibek li Alla ħares qatt vera tista' tagħmel suwiċidju għax ix-xitan li huwa dak li jiġi biex ifarrak, ikisser u jisraq u joqtol. Iridek juża lilek stess biex toqtol lilek innifsek ħassib ruħek fl-abbissi tal-infern u ħalli inti ma tilħaqx il-milja tal-iskop li għandu għalik. Għalhekk illum qed ngħidilkom jien l-aħwa għarfu x'inhuma l-biżat li l-għadu qiegħed jikkrea f'moħħkom għax hawn hija l-battalja, it's all in the mind. Sewwa? U jekk inti wieħed minn dawk li tibża ħafna li tkun waħdek għalhekk forsi inti għamilt kompromess li sibt xi tip ta' xogħol li ma jixraqlekx imma ma jimpurtax, basta jkun hemm ta' madwar li nista' ngħid kelma magħhom, jew qed tagħmilha ma' nies jew ħbieb li ma jixirqulekx għax tajt nippreferi nagħmilha mal-bulijiet milli nagħmilha ma' xi ħadd li forsi jirriġettani. Ma tafx inti tagħmel. Hawnhekk ħanajdlek li inti ma tħobbx lilek innifsek. Għax jekk inti taf verament l-Ispirtu t'Alla, l-ewwel ħaġa li għandek kun taf li l-Mulej iħobbok. U l-Mulej għalinna biex inħobbu l-xulxin bħalma ħabnaw, u kif tista' tagħmel dal-kmandament li tħobb il-ħadd ieħor jekk inti ma tħobbx laqqas lek innifsek. Tifhmuha l-loġika. U għalhekk illum l-istedina tagħna l-Mulej jgħidilna kunu żgur li telbu il-biża tas-solitudni. Għax il-biża tas-solitudni hija dik li tħallik ospressat. Tagħmelx deċiżjonijiet ibbażati fuq innifsek fuq x'taħseb int jew x'temmel li hu l-aħjar għalik innifsek. Għax il-Mulej għandu aħjar. Il-Mulej lilek tant iħobbok li jixtieqlek il-ġid iżjed milli inti tixtieqlek innifsek. Dak huwa Alla tagħna. Bħalma inti jekk għandek l-ulied bħala lil uliedek ħafna nies, għax mhux kulħadd, imma il-norma ta' ġenitur huwa li lil-uliedek tkun tridilhom il-ġid iżjed minnek innifsek. Mela jekk Alla tagħna huwa dak il-missier twajjeb ta' veru, tħallix ix-xitan jibqa' jqarqek iżjed ilek 40 sena, ilek 30 sena, ilek 20 sena, ilek 10 snin temmen gidba li Alla huwa kontrik għax kellek missier li kien veru kattiv jew li kienet veru taħrek. Illum hija l-ġurnata li tgħidlu daqshekk lix-xitan. Illum il-ġurnata li tgħidlu daqshekk se nħallik titħaq bija bħalma tħaq badam u beva. Għax jien irrid ngħix fil-kuntentizza. Min issa l-Eden, mhux meta naslu, għax il-Mulej qalilna li l-ewwel irid isibna fl-Eden hawn. Jekk inkunu fl-Eden hawn, nistgħu nitilgħu. Jekk ma nkunux fl-Eden, ġifier ma nkunux f'obbedjenza u f'dik l-intimità ħajja mal-Mulej, insija li titla'. Qed tifhmuni? Nies bħal Mosè, nies bħal David, nies bħal Giuseppi u Ġesu Kristu nnifsu, kollha kemm huma għamlu suċċess fi żmien tas-solitudni tagħhom. Mela intom tafu li David ftit ilu semmija l-pastor kien shepherd boy, jirannaċ. Min jaf f'dak iż-żmien li kien jirannaċ kemm kellu ħin fl-erien waħdu mal-Mulej. Kienet il-preparazzjoni biex hu jsir re. Lilu għażel. Giuseppi, kemm il-darba kien mibjuħ minn ħutu, jikdbu fuqu, kien il-ħabs,
mala fama fil-ħabs qatt ma tilli far-relazzjoni tiegħu mal-mulej. Baqa' dejjem jobdi, baqa' dejjem jagħmel is-sewwa, baqa' dejjem fl-eden għax il-ħabs mhuwiex naturali, il-ħabs huwa mentali. Hawn nies li qegħdin fil-ħabs ta' Kordin forsi qed jisimgħuni bħalissa huma liberi għax għandhom l-Ispirtu tal-Alla u għandhom il-kuntentizza u qed jistennew il-mulej u l-miġja tiegħu b'saħħa bħal meta dik it-tfajla tistenna l-arrus tagħha b'saħħa ħalli tinnamra miegħu. U għandek oħrajn sfortunatament li qegħdin barra għandhom kollox, m'għandhomx l-Ispirtu tal-Alla u għandhom id-disperazzjoni. Talli xi żjed li s-solitudni tiegħek tkun l-għadu tiegħek. Is-solitudni tiegħek hija ħabiba tiegħek. Għax fis-solitudni tiegħek inti tista' takkwista l-Eden. Mingħajra ma tistax. Mingħajra ma tafx int min int. Mingħajra ma tafx il-mulej x'għandu għalik. Mingħajra ma tafx x'inhu l-iskop ta' ħajtek. U meta inti tasal għal dik id-destinazzjoni fuq spallet Ġesu, ikun il-moment li inti lħaqt il-milja ta' dak li l-mulej iridek tilħaq. Mela llum qed naraw l-aħwa li mhux biss il-mulej jridna li ngħixu fl-Eden mid-dinja. Mhux biss ridna l-mulej li nissuperaw dawk l-erba' biżgħat li x-xitan l-għadu tiegħi u tiegħek ifessfsinna f'moħħna. Li narġa' nirrepetihom huma l-biża' tal-bniedem, il-biża' tal-Alla, il-biża' ta' falliment u l-biża' ta' solitudni u li minħabba fiha nagħmlu deċiżjonijiet li huma ħżiena minflok nistennew il-mulej biex jurina triq bil-warnings tiegħu għax il-mulej fil-innal tiegħu jafżak li l-Pietru għafżaħ. Għafżaħ. Għallu laqqas jilħaq jidden is-serdu bla bla. Għallu għax kellu relazzjoni miegħu da. Anka meta jkollok relazzjoni mal-mulej tista' tagħmel deċiżjonijiet żbaljati jew tkun f'diżobbedjenza kif rajna lil Pietru. Aħseb wara jekk ma jkollokx l-Ispirtu tal-Alla, jekk ma tkunx tafu minnu u qed tgħix għalik innifsek. Mingħajr dak ix-xift minnek innifsek għal Kristu. X'jagħmel, x'ħerba jagħmel għadu. L-aħħar punt li nixtieq ngħaddi lilkom illejla x'ma nixtieqx inħallih barra. Huwa li nafu illi l-ispirtu ħażin l-għadu tagħkom u tiegħi ix-xitan huwa bħal nemusa. Darba minnhom kellimkom naqra fuq in-nemus. Illi iddejqek, illi tiġi bil-lejl biex tikdmek, illi ma tkunx tista' torqod biha, illi ħafna drabi tista' jkun ħażina valenuża tal-imod li ċerta nemus huwa skopert l-aħwa li jistgħu jikdmu lil bniedem u jagħtuh il-mart li jista' jwassal għall-mewt. Kont qed nara li huwa riċerkat illi in-nemus long term joqtlu l-bnedmin iżjed milli joqtlu x-sharks, il-bnedmin, bil-mararja u l-affarijiet li jġorru. U għalhekk qed nikkompara lil l-għadu tiegħek u l-għadu tiegħi bħal nemusa. Biex inti tkun żgur li n-nemusa ma tikdmekx. Normalment, x'tagħmlu? Jien għandi sprays kemm trid. Jew nisprejjaw, jew nilbsu l-brazzuletta, qas naf kemm il-darba lbistaw brazzuletta apposta tan-nemus, jew inkella nagħmlu ma rridx nagħmlhom reklam stermino jew xi ħaġa hekk li tixal, irridu nagħmlu xi ħaġa biex nipprevedu li din nemusa toqtolna. Issa, ma jfissirx li billi nagħmlu dawk l-affarijiet, in-nemusa mhux se tikdmek xorta. Imma ħseb wara kemm tikdmek jekk ma tagħmilx il-prevenzjoni. Il-mulej llum qed jgħidilna. Jekk inti ma tridx li l-prinċep tal-flies tad-dubien li huwa Belzebub, li huwa x-xitan, li huwa l-għadu tiegħek u tiegħi. Jekk inti ma tridx jikdmek anymore, huwa importanti li tagħmel prevenzjoni u li tisprejja. Għax jekk le se joħodlok ħajtek. U l-isprej fiex jikkonsisti? Fiex jikkonsisti? Qabel ma ngħidilkom fiex jikkonsisti huwa importanti li inti taraf x'tip ta' nemus għandek jiġru madwarek. Skoprejt ftit ilu, sentawal ħafna ma se nagħlaq delwaqt, skoprejt ftit ilu l-aħwa. Illi qabel ma kien hemm da żmien tal-COVID, tafu li kienu miftuħin il-parks bħal Disney World, Euro Disney, insomma u affarijiet bħal daw Disneyland biex jieħdu pjaċir il-familji. U parks, zoos u affarijiet bħal daw biex tara l-annimali.
Jiena skoprejt, ma konx nafa din, li qabel ma jiġu n-nies biex jieħdu pjaċir fil-parks, dawk li huma responsabbli għal dawk il-parks partikolari jagħmlu spray all over, letteralment kullum kien għan-nemus. Għax jafu li jekk ma jagħmlux dak it-tip ta' prevenzjoni, in-nies jiġu l-park u qatt iżjed ma jarġgħu imorru għax jintlew kollha dbieben u nemus. U jiċċekkjaw kemm hemm nemus jew x'tip ta' nemus, kemm hu gravi u kemm hu sever li jikdem, tafu minn fejn? Fiż-żus u fil-parks? Mit-tiġiġ. Għaliex ir-rieħa tat-tiġiġ, skoprejta, aqraw fuqha di, ir-rieħa tat-tiġiġ dak l-odor tagħhom huwa ta' repellent, repulsion, id-dejja in-nemus. Qed tifhmuni? U jekk jaraw in-nies li jieħdu ħsieb il-parks u li jieħdu ħsieb dawn il-żus, li id-dundjan u t-tiġiġa gidmitu n-nemus, minkejja li għandu rieħa partikolari li huwa ta' repellent, jgħidu llum gravi, illum sever n-nemus li għaw, u jkollhom jagħmlu prevenzjoni iktar qawwija. L-aħwa, għalhekk qed ngħidilkom bl-ispirtu tal-Alla u d-discerniment u bl-intimità tal-mulej u bl-obbedjenza tagħkom, il-mulej jurikom x'tip ta' nemus, x'tip ta' xjaten f'kelma waħda. Qegħdin jittantawkom u qegħdin jinnexxilhom xi mod jew ieħor joppressawkom. Meta inti jkollok għarfien ta' severità x'hemm diversi livelli, inti tittamel prevenzjoni aktar minn normal. Ħanitkom eżempju, l-nies tad-dinja l-għadu tagħna iħallihom kwieti. L-nies li huma Kristjani u li forsi għadhom ġodda fil-mulej imma ddikjaraw li jemnu f'Ġesu bħala sidhom, joqgħod jikdimhom tikka. Ħalli ma jmurx jiddisprom biżżejjed li jarġgħu b'xi mod jew ieħor imorru għand xi ħadd Alla biex jippruvaw isaħħu r-relazzjoni tagħhom mal-mulej. Jikdimhom tikka. Ġifieri persekuzzjoni tikka, tentazzjoni fil-moħħ tikka, biżgħat tikka, dubju tikka. Imma li r-raġel tal-Alla veru, ġenwin, dak li qiegħed fil-forefront, dak li evangelizza, dak li veru ħajtu dedika l-mulej u li huwa reali ma' Kristu li għandu l-intimità mal-mulej li jisma l-Ispirtu tal-Alla jkellmu li qiegħed fl-obbedjenza u li qed jgħix fl-Eden, palma bat lil Adam u Eva lil dak is-serp biex ikeċċi għal barra, biex ikeċċi lil Adam il-barra u jitlef kollox, jipprova jagħmel hekk lill-Kristjan ġenwin. Int Kristjan ġenwin jew le, dak tafu inti. Jekk inti veru qed timxi ma' Kristu, ngħidlek oqgħod attent għan-nemus. Għax in-nemus li għandek madwarek u d-dubbil li għandek madwarek, anke jekk inti mhux qed tarahom with the naked eye, qegħdin hemm. Għax aħna qed ngħixu f'battalja spiritwali, anke jekk ma narawhomx x'jaten qegħdin hemm. U mhumiex ftit. Jista' jkun leġjun. Il-mulej fl-ispirtu tiegħi smajtu jgħidli kelma, qed tikkumbatti multitudes ta' xjaten. Għatlu mulej minn fejn irrid nibda, fejn liema spiritu rrid norbot, multitudes, leġjun. Għax aktar kemm tipprova timxi mal-mulej, aktar jipprova jagħmel minn kollox biex ikeċċik il-barra minn dak kollu li l-mulej ħejjalik u dak kollu li inti għandek. U għalhekk dejjem ngħidilkom l-aħwa nitolbu għal xulxin, itolbu għalina speċjalment li qegħdin fil-forefront. Il-mulej fl-ispirtu tiegħi x'ingħalaq tajnejja urini kif inhi il-militar tal-mulej. Il-mulej ikun fil-qoddim u l-mulej urini illi miegħu se jtella l-ewwel lil dawk li jmexxu lil merħla, lil pastors, l-evangelisti u li dawk li għandhom il-qalb pura tiegħu. Il-kelma tal-Alla tgħidilna dawk li għandhom il-qalb pura tal-mulej huma dawk li ħajaraw wiċċ-Alla. Xi darba nagħtikom kelma x'illum m'għandix iċ-ċans u ngħidilkom kif tista' ssalva f'livelli. Mhux kulħadd ħajara wiċċ-Alla. Anke jekk kun salvat, xi darba nitkellem fuqha u nurikom mill-Iskritturi.
Imma l-mulej jurina li dawk kollha li għandhom il-qalb pura tal-Alla, dawk huma dawk li ħajaraw wiċċ-Alla. Inti trid taraw wiċċ-Alla. Allora jekk inti m'intix pastor, jekk inti m'intix evangelist, m'intix leaders ta' qudiem il-forefront fil-gwerra u battalja li għandna nagħmlu mal-għadu, make sure li kollok il-qalb pura ħataraw wiċċ-Alla. Fit-tieni fil-lira dejjem il-viżjoni li tani fl-ispirtu tiegħi. Sewwa nies responsabbli, nies li jgħinu lil mexxejja biex il-viżjoni Alla li jpoġġiha fil-qalb tal-pastor isseħħ għax qed jgħinuh fit-tieni fil-lira u li jurini f'viżjoni I just saw a vision. Fil-lira ta' wara ma wkoll mal-mulej hemm ix-xib. Dawk in-nies li huma veru ħrejjef bħal Kristu, ħaruf li huma obbedjenti. Dawk li huma vera tiegħu ħajjitilgħu kollha miegħu b'dan il-mod. U għalhekk illum qed ngħidilkom l-aħwa. Għarfu x'tip ta' nemus, x'tip ta' spirti għandek madwarek li qegħdin iżommuk oppress minn moħħok speċjalment fil-menti biex inti ma tarax wiċċ-Alla, biex inti titlef dik il-glorja, biex inti titlef l-Eden. Ftakru x'tilfu Adam u Eva meta dimbu. X'takru x'tilfu. Lill-Adam keċċih il-barra u qallu millum il-qudiem inti taħdem bl-araq ta' ġbinek għal flusek. Mela dak li inti il-mulej taħ free, tagħna free, il-providenza ġejja minn Alla free, il-bniedem li dineb qed jaħdem għaliha bl-araq ta' ġbinu. U l-mara tidbati anke biex ikollha l-uliet. X'tilfu. U ġalu lin-nies tad-dinja jitilfu magħhom. Mhux tab xejn illum meta tmur tkellem persuna u tgħidlu biex tħalli kollox ħatimxi wara l-mulej u jgħidlek u x-xogħol u lira kif se naqla 20 euro, kif se nitlef l-overtime kif għattilkom, kif se ma jistax ikun. Għax dak qed jgħix bħala dam. Imkeċċi mill-Eden. U jekk inti m'intix se titwilet mill-ġdid veru, ma tistax tifhem dan il-kliem li qed ngħidlek. U ħassejt fl-ispirtu tiegħi l-mulej urini li se jkun hemm xi wħud minn dawk li jisimgħuk illum li dil-kelma speċjalment fuq tax-xogħol mhux ħadd inżlilhom sabiħa. Imma jda xorta. Għax inti m'għandekx biża' tal-bniedem, mhux il-bniedem tittoġob lili. Parti mir-kers li bniedem jaħdem għal flusu. Il-mulej tagħna l-providenza b'xejn. Jekk naħdmu għalih il-providenza tiġi naturali. Afdawh u taraw. Għalhekk duq u taraw. Ħafna minn nadna ma doqniex it-tjubija tal-mulej. Il-mara Alla dbati kollha biex iġiblu liet. Dbati kollha biex iġiblu liet. U diġi li tajtilkom testimonjanza mal minn ma semajiex ħanajda. Għandi żewġ titfal grazzi mulej. Iddikjarajt li musa jkolli uġieħ u musa mbati bħal bniedem bħal Eva u bħal bniedem tad-dinja, tajdu li inti titlaq minn moħħok miġnuna. Mulej Ġesu, jiena aċċettajt lilek bħala s-sitt tiegħi. Jiena m'iniex qiegħda parti mill-kers bħal Eva. Mela jekk m'iniex parti mill dik il-kers u qiegħda fil-ġnien tal-Eden bis-saħħa tiegħu, mhux bis-saħħa tiegħi innifsi. Għax edha f'obbedjenza u edha nħares lejk u tigwidani inti, eat fit miegħek, allura jien ħajkolli tfal minn ruġieħ. U qolu l-inti x'inti temmen, darba kontattilkom di, x'inti temmen, kif jista' jkolli kollok tfal minn ruġieħ? Kif jista' jkun? U min qalli hekk. Qalbi bdejt ngħidlhom itlaq minn qudiemi għax xitan, għax qed jikkrea li d-dubju. Għandi żewġ tfal grazzi mulej, l-uġieħ tal-ħlas jien ma nafx x'inhu. Ma nafx x'inhu. Emnuni, u d-dimalla ma nistax nikdeb. U darba kien hemm persuna hawnhekk u għattila trid ikollok kienet ħadd tixtri. Waslet fl-aħħar. Tista' tkun evidenza x'hawnhekk qiegħda. Ikkun bħali tixtri mingħajr ma jkollok it-tfal, mhux tixtri mant il-grocer, mingħajr ma jkollok uġieħ. Qalt li kieku xi pjaċir tlob għalija, ħankun bħalek. Tlabt għalija? Xtrat? U qalt li sewwat li għax l-ġeħ taqlas. Ma taf x'inhu. Dare to try the Lord.
il-moħħa u dejjaq tagħna bħala nedmin ma jistax jifhem minnu l-mulej. Ma jistax jifhem dak li jekk aħna verament ta' Kristu u li jekk aħna verament nemnu xi ħaġa li sseħħ u ssir. Ngħidu bil-fom li nemnu imma maħniex lesti li noqogħdu fuq daru għax nibżaw li naqgħu. Għalhekk għattilkom illum l-aħwa, ejja nagħmlu repentance ta' veru. Mill-biżat kollha li fil-ħajja tagħna ħallejna li x-xitan jitħaq bina fihom. Ejja nagħmlu repentance veru li ma għexniex fl-Eden, li għexna l-ħajja personali tagħna. U ma ħarisniex lejn xulxin bil-lenti ta' Kristu, ma ħarisna lejn xulxin bil-lenti ta' kritika u bil-lenti tal-għadu li għajn bajn sinna b'sinna. U l-mulej kif għattilkom narġa' nfakkarkom l-aħħar kwotazzjoni li tajtkom. Għajdilhom kif jelbu id-dlamijiet ma tistax terbaħom bidlam, imma d-dlamijiet tista' terbaħom ftakru bil-ħlewwa tal-ispirtu tiegħi, bil-ġentilezza tal-ispirtu tiegħi, bil-prudenza. Tafu x'inhi prudenza? Karezza, edukazzjoni, mhux tal-iskola, imħabba. Aw min ma jafx skola, imma l-mod kif ikellmek, iħollok, kif jgħid il-Malti. Kemm ħelu fi kliemu. Dak qed jirrappreżenta l-Ispirtu tal-Alla. Mhux li jħolli joqgħod jiġġieled u jgħidlek għax taf ġamillu ngħidlek dak mhux veru talent minn int biex tiġġudika l-bniedem. Il-mulej qallek min jiġġudika jiġi ġġudikat. Mela ejja narblu verament qalbna llum għax il-mulej jara l-qalb. U fissem Ġesu Kristu xi ħaġa jew tnej minn dak li jiena għattilkom permezz ta' dak li jurini l-mulej biex jiena nagħallimkom jidħol fl-ispirtu tagħkom. U għalhekk ejja nqumu bil-wifqa l-aħwa. L-ewwel nett nixtieq li jekk hawn xi ġodda narrafhom li diment li mhumiex se jaċċettaw il-mulej Ġesu bħala s-sit tagħhom veru ma jistgħux jakkwistaw is-salvazzjoni b'emilhom. U lill-aħwa l-oħra li ilna naraw il-Knisja ejja nitolbu l-Alla biex itina l-grazzja li jarana ġenwini fil-mixja tagħna u jtina l-grazzja li nafdawh totali. U għalhekk l-aħwa, ejjew inġeddu it-talba tas-salvazzjoni mhux bħala talba. Għax aħna niġu hawnhekk nifirħu li jiġi xi ħadd qal talba tas-salvazzjoni u nċarxu yes, praise the Lord. Nifirħu veru. Jekk dak il-bniedem li qal it-talba tas-salvazzjoni mill-qalb, segwejnieh. U qed naraw il-frott fil-ħajja tiegħu. U jekk qed naraw il-frott nafu li hu ġenwin, jekk mhux qed naraw il-frott insusu warah u nuruh it-triq tas-salvazzjoni. Inċemplulu, inkunu hemmhekk għalihom dawn in-nies. Importanti ħafna u tħallux li jenna bħala pastors biss, inċemplu niġru wara dak li jkun, inti għaliex ma tiġix l-Knisja, kemm inna ma narawk. Mhix il-Knisja salva, imma l-Knisja hija mezz ta' kif tisma' l-Evanġelu ħaj tal-mulej, kif inti timxi f'obbedjenza u biex inti wara li timxi f'obbedjenza jkollok il-wedid. U għalhekk ejja nġeddu verament minn qalb it-talba tas-salvazzjoni b'tiġdid b'ġenwinità u biħlewwa tal-Ispirtu tal-Alla. B'ġenwinità u b'prudenza li l-mulej ngħidulu, mulej Ġesu. Jiena smajt il-kelma ħajja tiegħek. Kelma sabiħa, fresh u ġdida. Kif taf tgħaddi int. Mulej Ġesu, illum b'mod ġdid nixtieq inġeddet it-twemmin tiegħi fik. Għax jiena naf li inti Ġesu binalla l-ħaj u nemmen li inti qomt mill-imwiet. Pero mhux nafu nemmen biss. Illum nixtieq inkun ġenwin miegħek. Mulej Ġesu, tin il-grazzja li nkun bħal dak ir-raġel li jagħmel azzjoni ta' fidi u granfa ma' spallejk għax hemmen li int tista' twaslu għad-destinazzjoni. Tini għarfien x'għandi nagħmel fil-ħajja tiegħi. X'inhuma l-għażliet tiegħi. Tini l-grazzja li nkun għaref u nagħti każ it-twissijiet tiegħek mulej.
biex ma nagħmilx għażliet ħżiena. Tin il-grazzja mulej. Li minn issa l-qudiem ma nħares lej is-solitudni bħala għadu tiegħi. Imma nħares lej is-solitudni bħala ħabiba tiegħi. Tin il-grazzja li nfittex il-ħin tiegħi waħdi mulej. Ħalli permezz tek jien nkun nista' nisma' l-Ispirtu tiegħek. Nisma' dak li inti tittallimni. Nisma' dak li inti tittajli. U nkun kapaċi nimxi fit-triqatek. Tin il-grazzja mulej. Li nimxi f'obbedjenza f'kollox. Li nippliżja lilek f'kollox. Against all odds. U ma nibqax iżjed nibża mill-bniedem. Aħfir li mulej. Fejn ħallejt il-biża tal-bniedem tiddominani. Aħfir li mulej. Fejn ħallejt il-biża tal-falliment tiddominani. Aħfir li mulej. Fejn ħallejt il-biża talla ħażina tiddominani. U tin il-grazzja li dawn il-biżat f'isem Ġesu Kristu minn issa l-qudiem ikunu taħt saqajja permezz tal-grazzja tiegħek. U tin iċ-ċavetta mulej biex jiena niftaħ il-bib tad-dominju għax inti għallimtni llum fil-kelma tiegħek li aħna kreati għas-saltna, li aħna kreati biex niddominaw bħal Adam u Eva qabel ma dimbu id-dinja kollha. U tin iċ-ċans mulej biex wara din l-indiema nagħmel ix-shift u l-bidla neċessarja biex minn focus fuqi, il-focus tiegħi jkun fuqek mulej. Ħalli permezz tek nista' nasal għal dak li inti tixtieq twassalni u nsib il-paċi tal-qalb, il-kuntentizza minn id-dinja u ssibni fl-Eden minn din id-dinja qabel ma tiġi. Aħfir li mulej li ma kontx fl-Eden. Aħfir li mulej li ma kontx qed nirrealizza qabel. Xirrid nagħmel u ħsibt li jiena okej. Grazzi mulej tal-mafra tiegħek. U grazzi ta' dan iċ-ċans li inti qed tagħtini qabel ma jkun tard wisq li nkun lesta għal dik il-miġja mhix mistennija tal-mulej. Grazzi Ġesu. Amen. U alleluja. YouTube viewers, insellmilkom u nistidinkom illi tiġu River of Love għada il-ħadd fil-ħodu fl-10 u kull nar terba u kull nar ta' sibt aħna nintaqgħu hawnhekk fis-7 ejjew din hija stedina l-ferħ biex issiru tafu l-mulej b'qawwa ħafna iżjed milli tafu illum il-ġurnata u biex taraw il-mirakli u l-eġubijiet li naraw ġew jopera l-Ispirtu talla. Ciao ciao għalissa u nistidinkom biex